Bittama li fl-aħħar ikun magħruf fatwalment kemm l-impunità ħakmet il-qalba ta' pajjiżna, il-qorti aċċettat li x-xhieda l-ġdida ta' Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu tinstema' bil-bibien magħluqin. Dan kif komplet l-inkjesta pubblika quddiem l-imħalfin Michael Mallija, Abigail O'Faro u Joseph Said Pulicino dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Inkjesta li semat ix-xhieda ta' diversi persuni prominenti fil-pajjiż. Bil-Prim Ministru Robert Abela ikun akkużat li kemm il-darba ipprova jdeffes dembu f'dan il-proċess billi jindika li ma kellux GSTs it-terminu tal-inkjesta. Madankollu, wara insistenza tal-imħalfin u anke tal-avukat tal-familja Caruana Galizia, Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija, it-terminu tal-inkjesta GSTs. Kif it-tlieta filgħodu kien se jerġa' jixhed Vince Muscat, l-avukat Komodini Kakija suġġeriet li x-xhieda tinstema' bil-bibien magħluqin għax tħoss li dak li kien se jgħid il-Koħħu seta' jaffettwa informazzjoni li għadha qed tiġi investigata. Il-bord tal-inkjesta staqsa lill-avukat ta' Vince Muscat jekk il-klijent tiegħu u x'kondu jixhed bil-bibien magħluqin, bl-avukat Mark Sant ikkonferma. Fil-waqt li l-imħallef Said Pulicino qal li jħoss li din l-inkjesta m'għandix tintuża għal skopijiet ulterjuri minn dik li nħolqu talija, l-imħallef O'Faro qalet li x-xhieda ta' Muscat hija importanti biex jintefa' dawl dwar l-istat ta' impunità fil-pajjiż. Fil-fatt l-avukat Komodini Kakija qalet li f'din ix-xhieda Vince Muscat għandu jwieġeb jekk ħassux protett jew jekk qalulux li ma kienx se jinqabad wara l-qtil ta' Caruana Galizia. Vince Muscat u l-istess persuna li qed jimplika lill-Ministru tal-Gvern preżenti fatti ta' kriminalità li saru fil-passat.